Wara li l-ġimgħa l-oħra ħarġet l-aħbar li 110 ħaddiem tal-kumpanija Aerofarm għandu l-impjieg tiegħu fil-periklu, il-Gvern jinsab kommess li dawn il-ħaddiema ma jispiċċawx mingħajr xogħol. Iltaqet it-task force li twaqfet apposta mill-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona sabiex issib impjieg alternattiv għal ħaddiema tal-Aerofarm. It-task force iltaqet it-tlieta wara nofsinhar għall-ewwel darba u attendew għaliha rappreżentanti mill-ETC, il-Union ħaddiema Maqudin, il-Kamra tal-Kummerċ u l-Ministeru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar flimkien mal-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol. Il-Ministru Chris Cardona esprima s-sodisfazzjon tiegħu għall-ewwel laqgħa tat-task force. U naħseb li sibna soluzzjoni tagħmel sens illi hija waħda prattika u fit-tul. It-tieni punt ovvjament pjan strateġiku biex ċirkustanzi bħal dawn ma jirrepetux ruhom kif kważi drajna bihom jirrepetu ruhom fl-amministrazzjoni preċedenti u allura din naqblu illi nibqgħu niltaqgħu fuq bażi regolari. Il-Ministru Chris Cardona saħaq li din hija kwistjoni li żviluppat fl-2012 u għafisser kif l-ewwel laqgħa ta' din it-task force kien diskuss ukoll pjan strateġiku. L-entitajiet prinċipali li ser jieħdu ħsieb dan il-pjan strateġiku huma l-Union ħaddiema Maqudin, il-Kamra tal-Kummerċ u l-ETC li minn għada stess ser jibdew jiltaqgħu wkoll mal-ħaddiema fuq bażi individwali u jagħtuhom indikazzjoni tal-impjieg tagħhom ġdid. Intant Aerofarm indikat li kellha problemi finanzjarji fl-impjant tagħha ta' Ħalfar, partikolarment fejn jitlu l-prezzijiet għolja tad-dawl u l-ilma. Waqt l-intervent tiegħu fuq Breakfast News, il-Ministru Cardona semma tariffi li n-negozji kienu mifnijin bihom taħt Gvern Nazzjonalista, tariffi li se jkunu qed jorħsu f'Marzu tas-sena d-dieħla l-istess bħalma se jorħsu għall familji minn hawn u ftit ġimgħat oħra.